Matul Jannar u frar, 45 persuna ngidmu minn reati finanzjari li jvarjaw minn skems bankarji dawk b'email, skems ta' investiment u skems romantiċi. B'kollox intilfu kważi 744,000 euro. Ryan Caruana, Chief Financial Officer kontra reati finanzjarji tal-Bank of Valletta, qal li l-aktar reati komuni kien dak ta' skems bankarji, fejn kien hemm 19 li ngidmu bejnietom 74,425 euro. Iżda l-akbar valur ta' f'Jannar u frar kien ta' investiment li kien jammonta l madwar 486,000 euro. Kien hemm imbagħad 4 klijenti li ngidmu bejnietom kważi 97,000 euro minħabba skems b'emails fejn persuna tibgħat flus lil kriminal minn flok lil persuna li suppost tirċievi l-flus. L-iskems romantiċi għadhom iqarqu wkoll bin-nies l-aktar dawk li huma qaċċana għal xi mħabba f'ħajjithom. Fl-ewwel xahrejn żewġ persuni tilfu bejniethom kważi 18,000 euro. Matul is-sena li għaddiet minħabba skems ġew ifrodati aktar minn 2,300 persuna. L-imħuħ wara dan il-frodi selħulhom 7 miljun euro. L-akbar ammont ifrodat kien ta' aktar minn 2.3 miljun euro fejn ingidmu 56 persuna. Ryan Caruana spjega li minn dawn il-bank kopra lura 3 miljun euro. 7 miljun intilfu u salvajtu 3 oħra, kieku kienu jkunu 10. Ekku, u minn dawk is-7 miljun intilfu irnexxinna more or less inġibu kważi 25% ta' dak li tlifna. Is-Sur Caruana qal li meta l-flus jintbagħtu f'banek barra minn Malta l-irkupru tagħhom huwa diffiċli. Qal li l-użu tal-mobile, emails u l-medja soċjali qed ikunu l-mezzi fejn kriminali finanzjarji jaqbdu lill-vittmi. Innota li vittmi ta' scams romantiċi saħansitra jispiċċaw lampa stampa. Ħafna drabi ma jtolbuhomx il-flus għax ikunu jħobbuhom, jtolbuhom il-flus għax għandi problema ta' xogħol, ħajkeċċuni minn fuq ix-xogħol, għandi l-ġenituri morda, għandi tfal li ma stax intihom jikru x'keċċejt mix-xogħol. Eżempju l-aħħar waħda li tqajt magħha li dibdiet tgħidlu li hija tabiba taħdem mal-United Nations u marxitu għalif, allura ma stax tiġi hawn Malta biex tintaqa' miegħu. U qed tgħidlu jekk jogħġbok ibgħat li xi ftit tal-flus ħalli nkun nista' nħallas l-employer tiegħi l-United Nations. Is-Sur Caruana qal li l-bank se jibqa' dej b'kampanja intensiva mirata biex in-nies ma jisfgħux vittmi ta' frodi u scams li jistgħu iwasslu mhux biss għal telf ta' eluf kbar ta' euro imma qar minn hekk għal ħsara fiżika u psikoloġika.